l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. In-nutar Mirjam Spiteri de Bono twildet fir-Rabatawdex fil-25 ta' Ottubru tal-1952 u għandha 71 sena. Kienet l-ewwel u l-unika mara li servit fil-kariga ta' Speaker tal-Parlament Malti bejn l-1996 u l-1998. In-nutar Mirjam Spiteri de Bono tgħix bil-Kirkara. Fil-karriera politika tagħha Spiteri de Bono ikkontestat 4 elezzjonijiet ġenerali mal-Partit Laburista fejn kontestat l-elezzjonijiet ta' bejn l-1981 u l-1996. Bejn l-1993 u l-1996 Mirjam Spiteri de Bono selfiet bħala President tal-Aqda Nisa Laburisti. Meta f'Ottubru tal-1996 il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Alfred Sant ippropona lin-nutar Spiteri de Bono biex tkun Speaker tal-Parlament. Imbagħad fil-5 ta' Diċembru ta' dik is-sena fil-ftuħ tal-Parlament, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Alfred Sant ippropona lil Mirjam Spiteri de Bono għal din il-kariga importanti. Sissa in-nutar Mirjam Spiteri de Bono l-unika Speaker femminili tal-Kamra ta' Rappreżentanti. F'diskors li għamlet meta ġiet maħtura f'din il-kariga, kienet qalet li l-għażla tagħha xhieda tal-impenn tal-pajjiż biex ikun hemm il-preżenza attiva tan-nisa fl-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż. In-nutar Mirjam Spiteri de Bono miż-żewġa lil Anthony u għandha 3 tfal.